Il-Ministru Michael Falzon ħarab milli jagħti raġuni għal fatt li dawk li suppost kellhom jingħataw il-maħfra presidenzjali fil-każ ta' serq mill-benefiċċji soċjali għadhom ma jingħatawx il-proklama uffiċjali. Bil-Ministru jinħeba wara l-fatt li l-każ għaddu għaddej fil-qorti minkejja li ju kien wieħed mill-membri tal-kabinett ta' Roberta Bela li approva li tingħata l-maħfra presidenzjali lil persuni involuti qabel l-elezzjoni ta' 8 ta' Ġunju. Mhuwiex il-pratika tiegħi li nitkellem fuq affarijiet li għadhom subġudice. U minkejja illi l-għajnuna tal-benefiċċji soċjali taqa' taħt ir-responsabilità tal-Ministeru tiegħu u għadu qed jgħid li m'għandux it-total eżatt ta' kemm ministerqu flus permezz ta' din l-iskema. M'għandix dak in-numru, ovvjament titlob numru preċiż, m'għandix dik l-informazzjoni. Kien f'April ta' din is-sena propju ftit ġimgħat il-bot mill-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li l-Gvern ta' Roberta Bella approva maħfra presidenzjali lil dawk involuti fir-racket tal-allegat serq mill-benefiċċji soċjali bil-pattu l-kondizzjoni li jħallsu lura dak illi serqu. Intant, dawk li kellhom igawdu l-maħfra presidenzjali riċevew ittra mill-President ta' Malta illi se jkunu qed jingħataw din il-maħfra. Iżda sa issa il-proklama uffiċjali għadha ma jingħatax. Din il-kwistjoni spiċċat qajmet fil-qorti mill-avukat Jason Azzopardi. Fid-dawl ta' dan ġie deċiż li rappreżentant mill-Uffiċċju tal-President tar-Repubblika se jkun qed jintalab jippreżenta u jispjega fil-qorti dak illi seħ verament.